Meta persuna b'kondotta nadifa tiġi akkużata u tinstab ħatja l-ewwel darba quddiem il-qorti ta' droga għax tkun waqgħet vittma se tibda tingħata okkażjoni oħra biex tbiddel triqitha. Għaldaqstant din se tibda tingħata sentenza ta' probation minflok ħabs effettiv. Dan itqal mill-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard waqt il-programm bil-fatti fuq One. U għal dan hekk kif l-istess jum fil-Parlament tresqu wkoll fi stadju tal-ewwel qari emendi relatati li rriżultaw wara konsultazzjoni pubblika wiesa f'dan ir-rigward. Illi tibqa' segwi l-iżvilupp u l-progress li kun qed jagħmel dal-individwu fil-proċess riabilitattiv tiegħu. U nemmnu allura li hemmhekk b'din id-diskussjoni ntlaħaq lan illi nagħtu aktar possibilità li l-qrati tagħna jintervjenu meta jaraw każijiet ġenwini ta' veru vittmi ta' droga. Fost dawk li l-Gvern konsulta magħhom kien hemm il-Caritas fejn fl-istess programm tkellem id-direttur tal-organizzazzjoni Anthony Gatt. Kien apprezzat ħafna kellna numru ta' laqat mal-Ministru stess dwar din ir-riforma. Ovvjament mhux riforma faċli għax ikun hemm angoli differenti u inti trid li jinħoloq bilanċ li min għandu l-għajnuna għandu bżonn l-għajnuna tielu kollha u tieħdak iċ-ċans. Imma mingħajr mal-liġi tagħti messaġġ ħażin li pereżempju ġo moħħ xi ħadd tiffaċilita li jista' jitraffika pereżempju.